Il-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika il-Prim Ħallef Emeritu Joseph Azzopardi ikkonkluda li ma ġewx ippreżentati biżżejjed provi dwar ksur ta' etika mid-Deputat Nazzjonalista Tony Bezzina meta ġie allegat li ma kienx jidħol għax-xogħol jew jagħmel xogħol privat fl-istess ħin. Fid-deċiżjoni tiegħu il-Kummissarju rrefera għax-xhieda tad-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi li jiġi fuq Bezzina fejn qal li qatt ma kellu rapporti simili għalkemm qal li ma setax jivverifika l-attendenza tiegħu. Fir-rapport tiegħu il-Kummissarju għall-Istandards qal ukoll li Bezzina u l-uniku perit tad-Dipartiment li ma jiffirmax l-attendenza xi ħaġa li skontu ir-riżultat tal-ftehim settorjali. Minkejja dan qal li din is-sitwazzjoni anomala l-aħħar fejn impjegati jieħu azzjoni industrijali mingħajr il-barka tal-Union u ma ddaqqatajn id-deċiżjoni bbażata fuq premessa żbaljata u ma jifhimx kif id-Dipartiment ħallat din is-sitwazzjoni għaddejja. Il-Kummissarju sejjaħ bħala ta' tħassib il-fatt li perit tal-Gvern jista' jagħmel xogħol fil-privat basta jġib permezz tas-Segretarju Permanenti fil-Ministeru. Kien għalhekk li sejjaħ għal mekkaniżmi effettivi biex jiġu evitati konflitti ta' interess.